Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech inqabad jikdeb fuq l-Istazzjon Nazzjonali dwar is-suġġett tal-IVF. Dan waqt il-programm Extra 2 fil-għaxija meta kienet jiġi mistoqsi dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF li ressaq il-qudiem il-Gvern u li daqse tibda l-fażi tat-tieni qari fuqhom fil-Parlament. Meta mistoqsi dwar dawn l-emendi, Bernard Grech ipprova jinsinwa li l-Partit Nazzjonalista kien dejjem favur din il-liġi. Fil-fatt sostna li fl-aħħar emendi tal-2018 l-istess Partit Nazzjonalista ivvota favur l-emendi mresqa. Dik il-liġi evolviet u ġiet emendata wkoll. U tajjeb, ġiet emendata mxejna l-qudiem u votajna wkoll favur l-emendi. Madankollu dan ma jistax ikun iktar lil mill-verità, dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar emendi li tresqu mhux talli ma votax favur dan l-emendi, iżda kellu deputati voċiferi kontra l-proposti mresqa. Fosthom kien hemm l-eks deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo li f'Marzu li għadda waqt dibattitu politiku ġie mfakkar f'dak li kien qal lura fl-2018, jiġifieri li ma jridx li l-bniedem isir oġġett. Nisa kontattilhom Edwin illi fuq l-IVF id-dibattitu dan l-istess bniedem li l-mara qalla l-IVF tagħmilha oġġett, għadek taħsibha l-istess. Ma nafx f'liema kuntest kont. Ħanurik il-kuntest. Net News, ġifieri tagħkom stess, Net News qed jikkwotak fl-2018 inti xedt fuq id-dibattitu tal-IVF. U hawnhekk il-quote x'kien qal. Il-liġi se tibda toħloq il-tiema ġodda qabel it-twelid u fejn il-mara se ssir oġġett, għadek tebmina. Jekk l-industrija tagħmel lill-persuna, l-industrija tal-mediċina tagħmel l-industrija oġġett, ili ma hi l-operazzjoni, ili ma hi s-settur ta' mediċina, il-bniedem ma rridux inħalluh isir oġġett. Anka b'reazzjoni għal proposti mwiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista tal-2017 dwar emendi fil-liġi tal-IVF fil-Parlament, Edwin Vassallo kien għalhekk. Nerġa' lura għal din il-weda li għandhom il-Partit Laburista fil-programm elettorali tagħhom. Il-fatt li wedu li se jagħmlu emendi biex fil-liġi jirriflettu l-aħjar avvanzi li saru fit-teknoloġija m'għandu qatt ifisser li din il-weda torbot moralment lil kull deputat li bil-fors kull emenda li titressa hawnhekk taħt il-liġi tal-IVF bil-fors trid tiġi vvotata favur. Fil-fatt meta mbagħad resqu l-emendi għal vot fil-liġi tal-IVF l-2018, Edwin Vassallo kien wieħed minn dawk li vvota kontra fil-waqt li spiss tkellem fil-miftuħ kontra diversi drittijiet ċivili. Intant b'reazzjoni għad-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech fejn ipprova juri li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-Partit Laburista fi stqarrija sostna li l-Partit Nazzjonalista vvota kontra l-emendi sinifikattivi li kienu pass importanti l qudiem u li fuqhom issa trid tinbena r-riforma li jmiss. Il-Partit Laburista temm jgħid li jekk anke l-iktar fatti sempliċi qed jibqa' jġib żbaljati, aħseb wara kemm il-kap tal-Oppożizzjoni jista' jkun f'dat imexxi riformi bħal dawn. Dan biex bekk ikompli jikkonferma kemm fil-Partit Nazzjonalista tassew ma nbidel xejn.